il-Partit Nazzjonalista għandu pjan mhux biss għall-infrastruttura fis-saħħa, mhux pjan biss għall-kura u s-servizzi inkluż il-mediċini, imma għandu pjan ukoll kif nistgħu ngħinu riżors uman, inżidu r-riżors uman ħalli laħħaq mal-isfidi li il-pajjiż tagħna ħajkollu l-qudiem fis-saħħa. Dan qalu d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret il-ġimgħa filgħodu fejn ġew diskussi diversi problemi illi qed jolqtu lill-poplu Malti Wawċi b'mod dirett fosthom in-nuqqas ta' mediċina, in-nuqqas ta' riżorsi għal ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur tas-saħħa b'detriment għall-pazjent. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista u kelli mas-saħħa refera r-rapport li ġie ppubblikat fl-aħħar jiem u li wera iswed fuq l-abjad kif bejn l-2018 u l-2021 il-gvernijiet ta' Joseph Muscat u Robert Abela nniżlu lil pajjiżna fl-aħħar post bħala l-inqas stat membru fl-Unjoni Ewropea li kellu aċċess għal mediċini ġodda approvati mill-Unjoni Ewropea. U b'dispjaċir qed naraw issa mhux biss in-nuqqas tal-gvern li ma rnexxilux joħloq infrastruttura ġdida f'dat 8 snin għaliex falla l-kuntratt ta' Stewart u Vitals u għalhekk m'għandniex sptarijiet ġodda, m'għandniex sptar ġdid f'Għawdex. B'negattività fuq l-Awċin li kollhom jagħmlu traġitti żejda biex jiġu kkurati il-Mater Dei. M'għandniex l-isptar St. Luke's rinnovat u bekk il-Mater Dei qed jereq letteralment bil-pazjenti u t-tobba l-speċjalisti tagħna n-nurses il-paramediċi ma jistgħux ilaħqu mal-load li għandhom hemmhekk u nispiċċaw b'operazzjonijiet posposti, b'outpatients mimli daqs bajda, b'emerġenza fejn tiġi suppost trattat fi ftit sigħat tieħu ħafna sigħat biex tkun trattat u għalhekk qed ninnutaw dan in-nuqqasijiet b'detriment għall kwalità li pajjiżna suppost qed joffri fis-saħħa ġewwa pajjiżna. Stephen Spiteri saħaq li għal-kontlarju tal-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela, il-Partit Nazzjonalista għandu diversi pjanijiet sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja għall-pazjenti, fosthom li jiġu introdotti aktar mediċini b'xejn fil-formularju fil-waqt li jinfetaħ sptar ġdid f'Għawdex. Min-naħa tiegħu il-kelli mal-kura primarja u s-saħħa mentali Ian Vassallo insista li għal snin sħaħ il-Gvern ta' Joseph Muscat u wara b'kontinwità ta' Robert Abela ħallas miljuni kbar lil kumpaniji Vitals u Stewart u minnhom lanqas ħadna l-minimu li kien imwiegħed. Minflok illum għandna servizz tas-saħħa li ma sarx investiment biżżejjed fih u minn dan kollu qed ibagħti l-pazjent u l-professjonist. Is-saħħa mentali kemm hija importanti li ninvestu fiha għaliex iva qed taffettwa l-familjari, qed taffettwa ż-żgħażagħ, in-nies li jkunu fuq il-post tax-xogħol u l-kulħadd. Aħna nemnu li pajjiżna għandu bżonn ċentru ġdid għas-saħħa mentali. Irna nisimgħu bih diversi snin però x-xogħol għadu ma bedix. Illum qegħdin tard wisq f'dan is-settur u għandna anzi lum fejn investu iktar barra sptar ġdid għandna fejn inkoll nibdew ninvestu f'ċentri ġodda għaż-żgħażagħ u għan-nies li qegħdin jaħdmu biex iva meta jsibu problemi fis-saħħa mentali tagħhom ta' kuljum jersqu l-qudiem u jitkellmu. Ian Vassallo fakkar li Gvern Nazzjonalista li investa fis-settur tas-saħħa biċ-ċentru tal-onkoloġija, l-Isptar Mater Dei u diversi kliniċi madwar Malta u Għawdex. Fil-waqt li tsena li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem u jagħmel pressjoni biex tingħata kura tas-saħħa aħjar u b'dinjità. Aħna iva ħankomplu nafsu biex ninvestu fil-kura tas-saħħa. Naraw li dak li ġie mwiegħed bħal huwa iċ-ċentru tas-saħħa mentali ġdid, iċ-ċentru tal-Mother and Baby Club, l-Outpatients Department ġdid, daw kienu kollha wedit firħa li l-Gvern tal-Partit Laburista ma wassalx. Aħna ħankunu hemmhekk biex naraw li iva inti tingħata kura tajba, kura aħjar u l-professjonisti jkunu jistgħu jaħdmu b'serħan il-moħħ għaliex aħna il-professjonisti nitkellem f'aħna li aħna parti minnhom irridu nwaslulek l-aħjar trattament. Però dan il-Gvern mhux qed itina l-għodda biex inkunu nistgħu nagħmluha. Grazzi. Desiree Grek, Net News.